Mill-2013 dawk il-persuni dipendenti fil-benefiċċji soċjali naqsu biżjed minn 57%. Dan hekk kif ix-xahar li għadda, skont ċifri ppubblikati fil-gazzetta kulħadd, in-numru ta' dawk li huma dipendenti fuq il-benefiċċji soċjali kien taf tinqas minn 6,000 persuna. Dan fil-waqt li fl-2013 kien hemm kważi 14,000 persuna jirċievu l-għajnuna soċjali mill-Gvern. Il-gazzetta kulħadd innotat kif l-ewwel tnaqqis notevoli fuq id-dipendenza tal-għajnuna soċjali kien fl-aħħar tal-2016, hekk kif kien hemm kważi 9,500 persuna. Meta waħed iqabbel iċ-ċifri ta' Ġunju ma' dawk tal-2016, it-tnaqqis jisbuq 3,500 persuna. Il-benefiċċji soċjali mhux kontributorji huma imqasma f'tipi ta' assistenza soċjali differenti li jinkludu lotja għad-diżabilità u allowance għall-carers fost l-oħrajn. Għal-benefiċċji tal-assistenza soċjali f'Ġunju kien hawn iżjed minn 5,700 persuna. Dan fil-waqt li fl-2013 dak fuq il-benefiċċji tal-assistenza soċjali kienu aktar minn 10,700 persuna. Dan ifisser tnaqqis ta' 47%. Il-gazzetta kulħadd innutat li anke f'dak li għandu x'jaqsam dawk fuq il-benefiċċju tal-qatt kien hemm tnaqqis qawwi ħafna. Dan hekk kif fl-2013 dawk fuq dan il-benefiċċju kienu jgħoddu għal iżjed minn 4,300 waqt li llum dan niżel għal 247 persuna. B'dan ifisser tnaqqis ta' aktar minn 94%. Dawn iċ-ċifri tal-benefiċċju tal-qatt jeskludu il-ftit inqas minn 1000 persuna li qegħdin jaħdmu iżda qed jinqatalhom il-benefiċċju tal-qatt gradwalment u mhux f'daqqa. Dan il-benefiċċju kien iddaħħal taħt Gvern Laburista bilan li jinċentiva l-bżulija u li aktar nies jaħdmu. Apparti minn hekk fl-aħħar ġimgħat, il-Gvern ħabbar li minn din is-sena se jogħla l-Work Benefit, il-benefiċċju li jingħata meta wieħed ikun qed jaħdem u għandu it-tfal jgħixu miegħu li għandhom sa 23 sena.